tlifna il-kuntat man natura. Jina jkolli ħafna kuntat ma' tfal. Ħafna minnhom, they don't know how to behave in nature. Għal-jom u ambjent alien. Taf? U naħseb li hemm tlifna ħafna. U diffiċli tmur, ma tistax tmur lura għal xi ħaġa li inti ma tafx, ma tistax tmur lura għal xi ħaġa li inti ma tarafx, għax qatt ma esperjenzajta, u għar minn hekk illum ma tistax tmur lura għal xi ħaġa li qritta u ma dix teżisti u ma dix hemm. Għax jiena niftakar meta konna tfal aħna konna nilabu fix-xari, nilabu fl-eliqi, noħorġu, morru kamps u affarijiet. Illum biex kważi kull mixja li tmur se ssib ħitan u ma tistax timxi fil-kampanja iktar, kważi mkien. U hemmhekk tlifna xi ħaġa aħna. Xi anki l-baħar jekk qabel kont mur fuq beach taf għal-Kwiet, xi tmur fuq beach għal-Kwiet illum, forget it. U dik qed ikollha naħseb effett enormi fuqna, fuq l-istress levels tagħna. Taf żgur. Tista' tkun kuntent, imma naħseb li jekk titkejjel issa il-kwalità tal-ħajja tiegħek, ma you can't just factor in money and nothing else. Il-kwalità tal-arja tot ukoll. L-istorbju, l-ambjent storbjus li qed tgħix fih, il-fatt li l-inkollu dawwar bin-nies kull fejn tmur. Taf, dawk ma kollha affarijiet li naħseb li you need to factor in meta titkellem fuq il-kwalità tal-ħajja, għax il-flus. U community ostja, dal-aħħar qed naħseb. U l-komunità. Fuq community ostja. U ġieni ħsieb li fin-natura tiegħu li huwa annimal soċjali li jkongruga f'komunitajiet u li permezz ta' dik il-komunikazzjoni nifhmu l-valuri ta' xulxin x'inhuma u nnejnu lil xulxin biex naslu li ċertu ideal. U allura l-komunità fiha ħafna valuri, ma x'għamilna? Istja l-open spaces, il-pjazzet tagħna mlejnihom karozzi, issa dom kif batul ritratt il-mosta, il-pjan huwa li flok, din niftakar diskors fej il-pjazza tal-mosta daw kienu ħajamlu għanna pedestrian, le, issa ħajamlu 4 lane, għanna fucking 4 lane, ġili daw, ma tafx, mustija. Il-bankina ħajċeknuha biex ikun jistaw jgħaddu iktar fucking karozzi. Issa, il-problema mekku kol xini, li daw l-spazji kienu l-spazji fej konna kollha nikkongregaw, fejn il-taqaw, fejn il-komunità tinteraġixxi wieħed mal-ieħor. Raxet jiġri l-kontra, mhux qed iħallulna postijiet fejn iltaqgħu. Iktar ma jtunix minn daw il-postijiet, aktar natomizzaw ruħna, aktar ħadd ieħor jista' jagħmel l-żibba jrid għax aħna m'għandniex dal-ispirtu tal-komunità u huwa ċiklu li ħajbqa' sejjer. Għax hekk aħna qatt ma ħaniltaqgħu u qatt ma ħanibnu dan is-sens ta' isma' u kolleġjalità ta' bejnietna aħna għandna ttiri ma' xulxin bħala komunità, mhux individwali biss, ħannibqgħu l-affarijiet ħajibqgħu morru Għatt il-musmar fuq rasi nasib fl-aħħar mill-aħħar it's all about this, balancing personal interest 100%. mal-interess tal-komunità. Correct. Mela, tlaqna?